Bl-introduzzjoni ta' miżura ġdida mħabbra mill-Prim Ministru Robert Abela, il-pandemija mhux ser titħalla taffettwa b'mod negattiv l-ammont ta' pensjoni li wieħed ser ikun qed jieħu. Dan permezz ta' mekkaniżmu ġdid fil-mod ta' kif jingħat l-ammont li wieħed ikun ser jieħu f'pensjoni. Permezz ta' din il-miżura l-persuni li jinsabu fl-aħħar 3 snin ta' xogħol qabel jirtiraw u raw tnaqqis fid-dħul tagħhom mhux ser ikollhom tnaqqis fl-ammont ta' pensjoni li kull xahar ser ikunu intitolati għalih. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali Mark Musu spjega kif minn din il-miżura huwa stmat li se jgawdu madwar 2500 persuna. B'dan l-intervent li qed nagħmlu ħan assiguraw li l-effett li seta' kellha s-sena 2020 fuq idħul pensjonar b'da dawn il-persuni ħajkun minimizzat fis-sens li dak li kien impjegat ħankunu qed nikkalkulaw l-dħul tiegħu fl-2020 abbażi tas-salarji li kellu f'Jannar u frar tal-2020 waqt li min kien minnu self-employed ħanqisu d-dħul tiegħu fl-2020 daqs dak li kien fl-2019. Il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon stqar kif għal darb'oħra dan il-Gvern reġa' sema l-karba ta' grupp ta' persuni li l-effetti tal-pandemija kienu ser jibqgħu iħossuhom għalhom morhom. Spjega kif il-Gvern daħal forċina l-impjegati u l-ħaddiema li jaħdmu għal rashom sabiex din is-sena li fiha se tawraw tnaqqis fil-qlieħ ma taffettwalhomx b'mod negattiv il-pensjoni li issa ser ikunu intitolati għaliha. Bottom line huwa wieħed li l-pandemija b'din il-miżura qed nassiguraw li l-pandemija ma teffettwax ħażin lill pensjonanti futuri għal komplement ta' ħajjithom. Miżura b'saħħitha, miżura soċjali.